Qed jiġi mfassal abbozz ta' pjan lokali bilan li jiġu rranġati sitwazzjonijiet ta' pjanar ħażin li nħolqu tul is-snin. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia f'intervista li ħarġet fuq The Sunday Times of Malta il-ħadd li għadda. U għasosna kif il-MEPA qed tieħu ritratti tat-toroq u djar kollha ta' Malta biex jiġu evalwati diversi sitwazzjonijiet u skont il-bżonn tittieħed azzjoni. L-abbozz ta' pjan lokali li qed jiġi mfassal għandu jiġi ppubblikat għal ħabta ta' Marzu jew April li ġej. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia sostna li l-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika f'dan il-każ jemmen li m'għandux ikun ta' 6 ġimgħat imma ta' 3 xhur. Dan biex ikun żgurat li kulħadd ikollu l-opportunità jesprimi l-opinjoni tiegħu. U għasosna li meta l-gvern ta' qabel daħħal politika li bija setgħu jitwaqqgħu djar u minflokhom jitilgħu żewġ appartamenti u penthouse b'mod effettiv kerħu l-estetika tat-toroq. Is-Segretarju Parlamentari sostna li jittama li sal-ewwel nofs tas-sena 2015 il-proċess kollu jkun lest u bekk jiġu indirizzati s-sitwazzjonijiet li żviluppaw matul is-snin minħabba pjanar ħażin.